Il-Malta Gay Rights Movement flimkien ma' numru ta' qadiet oħrajn inaqdu flimkien biex isemmaw leħinhom kontra xnijat li l-komunità ta' Gordon John Manche kienet qed tipprova twettaq forma ta' trattament fuq persuni gay. Once illi dawk l-idea tħarġu fil-pubbliku, l-idea ta' Manche li implika li nies omosessuali huma morda. Once li dik ħarġet fil-pubbliku għamlet ħsara kbira. Naħseb il-messaġġ huwa li l-orjentazzjoni sesswali mhix xi ħaġa li tistaw laqas li wieħed għandu għalfej jibdilha, jiġifieri l-importanti li wieħed jaċċetta lilu nnifsu kif inhu u li jgħixha b'mod ħieles ejja ngħidu hekk, jiġifieri l-messaġġ li qed jipprova jwassal Manche huwa li di hija xi ħaġa ħażina, hija xi modnub, xi ħaġa li ma tagħmlekx ferħan, mentri aħna qed ngħidu li l-orjentazzjoni sesswali hija xi ħaġa li aħna niċċelebraw. Saħqu li persuni b'orjentazzjoni sesswali differenti ma jistgħux jissejħu morda jew li jistgħu jitfejqu. Fil-fema tal-MGRM il-kliem li qed juża Gordon John Manche iżid mal-istigma li għandhom persuni gay. Imma l-mexxej tal-komunità River of Love jgħid li l-protesta hija riżultat ta' gideb u miżinformazzjoni. Nafx għal xi qed jagħmluha. Għax aħna qatt ma spremejna odju lejn ħadd, qatt ma spremejna omofobija, aħna nħobbu lil kulħadd bħala nies insara li nħobbu l-mulej u għal-kman ta' Kristu li nħobbu lil kulħadd inkluż dawk li joboduna u hekk veru nagħmlu. Illum ħanamlu service nitolbu għal dawn in-nies u nfaħru l-mulej. Tkellimna wkoll ma' persuna li allegatament bidel l-orjentazzjoni sesswali tiegħu wara li ngħaqad mal-istess komunità. Jiena ħanajdlek jiena bir-rispett kollha ħafna nies li qed iħarsu l-interessi tagħhom biss u mhux qed iħarsu l-interessi tal-mulej. Le jiena niċħad kull claim ta' xi reparative treatment, anzi jiena ngħid li t-trattament tiegħi ma kienet xejn ħlief il-kelma t'Alla u l-Ispiritu Santu li opera ġewwa fija. Waqt il-protesta paċifika l-komunità River of Love baqgħet għaddejja bit-talb tagħha.